l espjoni ta' Tonio Fenek kien lena taħħom li jamlu l previżjonijiet dwar kem jistajmur ħazin pajizna. Previżjonijiet li l-istatistika tal-ħarjim tixed kem kienu zbaljati. One News jinsab f li jizvela e-mails ġodda li juru kif il-mazul ta' sajmin buzuttil biex jmesx l komitat tal-Kontijiet Publiċi u n f'entitajiet f publiċi kienu qed l l rata ta' għad f-pajizna titla għalt minn telef persuna. F'l-24 ta' jannar tas-sena li għaddit, Kid Zara informa l-grupp li kellu b b'mot maġġel biex il-Partit Nazjonalista johroċ stqarrija medjata. F'dik l-ist'arrija firmata minn Mario De Marco, Tonio Fenek u Stephen Spiteri, kien intqall il gvern ma kellux roadmap għas-xol u l-ekonomija. Biex bekk għet jirriżulta l-ewwel darba li Kid Zara ma kienx jahdem bis fil-Google Group ta' Tonio Fenek, izda mill-MFSA kien jamel xol iħor għal-Partit Nazjonalista. Għadda xarezat u fl-24 ta' frar l-ispjuni ta' Tonio Fenek reġaw kienu għet jiddiskutu xol. Kid zara għal li situazzjoni ija ta' tħassib u Chris il-manager fil-Bank ċentrali, qal li wieħed seta jirreferi għal tarif li kien prepara iktar qabelu. Tarif intern tal-Bank ċentrali li għal darbo ħra rridu jintuża għal partit nazjonalista. Loren Zammit għal biex ikunu u kijt zara informom li bat li l-David Herrera st-għarrija biex toħroċ fisem il partit Nazzjonalista il messaġġ kien li l-qat kien sej l-ħajt minn li marż merċ e kif mhux biss l-qat nizel iżda Malta rreġistrat t tielet l-inqasrata ta' qat fl unjoni Ewropea u t-tieni l-inqasrata ta' qat fost iż żazax fost l-istess pajizi.